Maria Lourda Ġus, il-mara li nstabet mejta fir-residenza tagħha f'Raħal Ġdid mietet f'Gata. Dan ħareġ mill-awtopsja li saret fuq il-mara li ma' dettalji ħarġu hekk kif il-ħamis komplet il-kumpilazzjoni fil-qorti kontra s-sieħeb tagħha. Michael Emanuel ta' 28 sena jinsab akkużat bil-qtil ta' Aġus ta' 35 sena, ta' 7 tfal, 3 minnhom mal-akkużat. Mixida ħareġ li jumej qabel il-qtil ta' 15 ta' Settembru, Emanuel kien involut f'argument domestiku jaħraq mal-vittma u ma' omma li matulu kisser siġġu fuq il-vittma u ta' xi daqqit ta' sieq. Qudiem il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo, l-Ispettur James Gregg xedt li dakinhar tad-delitt l-akkużat mar jirrapporta fl-Assa ta' Raħal Ġdid fejn qal li s-sieħba tiegħu ma qamitx. Kompla li meta l-pulizija marru fuq il-post sabu lilhom il-vittma li qaltilhom li binta għadha rieqda u qalet li dan jista' jkun minħabba l-argument domestiku li nqala jumejn qabel. Meta indunaw li Maria Lourda Ġus kienet fil-fatt mejta għamet kommozzjoni bejn il-vittma u l-akkużat tant li kellha tferraqhom il-pulizija. Michael Emanuel qal li l-pulizija li fil-lejl ta' qabel u kellu x'jaqsam sesswalment mal-vittma u marru joqdu b'mod regolari għal ħabta tal-10 ta' filgħaxija. Qal li meta qam filgħodu Maria Lourda Ġus ma kienx f'sensija. L-Ispettur kompla li mill-awtopsja rriżulta li l-vittma mietet f'Gata. Barra minn hekk kellha tbenġil ma' ġisimha kollu u qalet mill-inqas żewġ daqqiet kbar fuq rasa. Is-seduta komplet fil-magħluq minħabba sensittività tal-każ. L-avukat Lucio Xriħa qed jidher għall-akkużat.